Fil-jum dinji dedikat għal ħarsien tal-baħar tnediet kampanja nazzjonali għal protezzjoni tal-ambjent marittimu biex titqajjem kuxjenza dwar l-użu tal-plastik li jintuża darba biss. Din il-kampanja tħeġġeġ lil pubbliku biex meta jmur jom jieħu miegħu fl-ixkun li jista' jerġa' jintuża ma jużax tazzi, pożati u basktijiet tal-plastik u jarmi l-loqom tas-sigaretti f'kontenituri apposta. Wieħed mill-ambaxxaturi ta' din il-kampanja, Owen Bonnici, saħaq li l-kampanja tinkludi inizjattivi li jistgħu jħallu impatt pożittiv fuq l-ibħra tagħna kif ukoll fuq ħajjet il-Maltin. Pratikament irridu kull wieħed waħda minna nibdew nbidlu naqra drawwiet tagħna, drawwiet sempliċi ta' flok nieħu l-ħobs il-baħar miegħi imdawwar fil-cling film nieħdu ġo borża tal-karti jew kellha nieħdu ġo container li nista' nieħdu d-dar. Bħal daw hemm ħafna. Pass pass dan sajf ħanamlu d-differenza x-xogħol tagħna huwa li waslu l-messaġġ lin nies barra sabiex kull wieħed waħda minna jagħmel tibdil iż-żar fid-drawwiet tagħhom mhux hekk. Il-medja soċjali se tkun pjattaforma biex jitwassal il-messaġġ ta' din il-kampanja. Bil-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega li din is-sena tunnellati kbar ta' plastik se jispiċċaw fil-baħar minħabba prattiċi ħżiena ta' rimi. Għali dan jammonta l-80% tal-iskart kollu li jakkumula fuq il-bajjiet u fl-ibħra Ewropej. Din hija t-tieni edizzjoni tas-sajf u bekk se nagħmlu ħidma kbira ta' tarif u allura clean up campaigns ukoll biex inwasslu il-messaġġ tagħna illi l-pubbliku ġenerali, il-familji jistgħu jagħmlu użu differenti milli single-use plastics. Huwa saħaq li tul is-sena li għaddiet inġabru madwar 25 kilogramma ta' filters ta' sigaretti waqt 5 attivitajiet ta' għarfien fuq il-bajjiet ta' 3 sigħat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.